Il-famuż kumment Common and Crude ta' Anne Fenech dwar il-post fir-Rabat fejn il-Prim Ministru dewwa il-kultura Maltija lil Prim Ministri Ewropej huwa attakk klassist lejn ċertu faxex soċjali. Għal dan l-awtur u storiku Mark Camilleri fil-programm Pjazza ta' Tnejn, meta kienet jagħti reazzjoni tiegħu għal kumment ta' Fenech li saħansitra ddeskrivih bħala faxxist. Qal li Fenech immirat li tpenġi bħala inferjuri prattiċi bħat fit-tazza u pastizz assoċjati mal-klassi tal-ħaddiema u mal-massa. Il-periklu li jkollok nies fil-poter li jirraġunaw b'dan il-mod klassist. Ġifieri hawnhekk rridu nagħmluha ċara. Mill-ġdid jiena nerġa' ngħid ma jfissirx li għax inti tikol pastizzi jew ma tisser kien inti soċjalist jew tippartjeri ma' xi klassi oħra. Ma l-kumment ta' Fenech kien ideoloġikament ċar bbażat fuq tip ta' diskriminazzjoni klassista. Intervjena wkoll John Busuttil, ġurnalist rabti li ħalla kumment fuq Facebook li huwa kburi li hu fl-opinjoni ta' Anne Fenech ħamallu. Qal li hu ġej minn familja nazzjonalista u l-kumment ta' Fenech jirrappreżenta mentalità differenti minn dik li l-Partit Nazzjonalista kellu fl-imoddi. Weġġatni għax jiena ma niftakarx il-Partit Nazzjonalista klassista li jara l-kulħadd żibel ħamallu, allura jiena proud li jien ħamallu. U jekk jiena ma nagħmilx parti minn dik il-klassi ta' Fenech, nibqa' ngħid li jien ħamallu mmur mal-klassi tal-ħamalli. Qal ukoll li Fenech ma kellha ebda dritt tikkritika ħidmet it-tmexxija tal-ħanut biex tagħmel punt politiku. Ma kellha l-ebda dritt twaqqar ridikolu lil ħanut, ma kellha l-ebda dritt twaqqar ridikolu lil nies imexxu l-ħanut, ma kellha l-ebda dritt tweġġa lin-nies lil ulijiet il-ħaddiema biex tikkritika Joseph Muscat.